Kif forsi notajt dan ix-xahar qed nibbu ħafna dwar il-kor u x'nistgħu nagħmlu biex dak il-kor jgħinna mentalment u anke fiżikament. Ħafna minna ninjorawh għax bħal speċi ngħidu u iwa jiena għax nammih dak il-muscles partikolari hawnhekk dak għal min irid ikollu xi six pack. Mhux essaġġ, għax il-kor ħajjejna għall-qagħda tagħna, għall-enerġija tagħna u anke ħajjejna biex pereżempju nżommu darna binqas uġieħ, inżommu anke saqajna binqas uġieħ l-ispallejn, eċċetera. Allura qed nafsu ħafna. U peress li frar huwa x-xahar tal-imħabba, bimħabba aħna krejna daqsxejn ta' fuljett e-book jgħidulu ġifieri fuljett fuq l-internet illi inti tista' tniżżel b'xejn u ħanitolbuk li anke taqsmu ma' sħabek u mal-kollegi tax-xogħol u ma' kull min jinteressa daqsxejn ruħu li jħossu aħjar u għaliex li anke jidher aħjar għax bil-qagħda tagħna anke ħantejbu d-dera, ħantejbu self-esteem, eċetera. U dan il-fuljett huwa bbażat fuq sempliċement 5 ijiem ta' pariri, sfidi, eżerċizzji sempliċi li anke tista' tagħmel mid-dar jew forsi anke mix-xogħol biex il-kor tiegħek ikun aħjar, aktar b'saħħtu u jagħtik ir-riżultati illi tixtieq. Għaldaqstant anke hawn taħt ħassibu l-link ta' fejn sempliċement intom ħadidħlu biex tiktbu isimkom, kunjomkom u l-email address u awtomatikament ħadkunu dħaltu f'dan il-free 5-day Stronger to the Core Challenge kif sejjaħ lilu. Jekk nistgħu ngħinukom f'xi ħaġa oħra jew dwar din iċ-challenge stess, ikkuntattjawna fuq 99003909 99003909 jew bagħtulna Facebook message aħna a new better life. Jiena Matteo Sgrasso nawguralkom is-saħħa u l-imħabba li tixtiequ. Grazzi.